B'investiment ta' €1,700,000 ġiet inawgurata l-ewwel fażi tal-proġett ta' restawr u tisbieħ fil-ġnien Romeo Romano f'Santa Venera. Din il-parti tal-ġnien li qabel ma kinitx aċċessibbli għal pubbliku qed iżżid madwar 4,000 metru kwadru ma' dan l-ispazju miftuħ fil-qalba ta' din iż-żona urbana. Bekk ix-xogħol ta' restawr wassal biex din il-parti tal-ġnien issa hija aċċessibbli u bla periklu għal viżitaturi. Il-proġett inkluda wkoll bandli għat-tfal u żewġ decking areas ippjanati biex jintegraw b'mod sostenibbli mal-istorja ta' dan il-ġnien filwaqt li inkorporaw il-numru kbir ta' siġar ta' ċitru maturi li kien hemm fil-post u 25 siġra ġdida oħra magħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Waster Richard Bilocca spjega li t-tieni fażi ta' dan il-proġett ikkonsisti fir-restawr tar-razzett l-antik f'dan il-ġnien biex isir ċentru ta' tagħlim dwar l-ambjent għall-istudenti ta' ekoskola u għall-pubbliku. Erja li kienet ilha magħluqa kienet kemm xejn żdingata u ġnien ta' valur arkitettoniku kbir, jiġri kien hawn xogħol kbir ta' restawr fejn ġew restawrati l-ħitan, sar pavimentar ġdid li jimxi mal-ispirtu arkitettoniku tal-ġnien u saru diversi faċilitajiet oħra biex jagħmlu dan il-post aċċessibbli u sigur għal kulħadd. Bħala parti minn din ir-reġenerazzjoni ġew irrestawrati l-ġibjun u l-kanali madwar is-siġra. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli saħqet dwar l-importanza li n-nies ikollhom spazji ta' rikreazzjoni viċin ir-residenza jew il-post tax-xogħol tagħhom. Il-pjan tagħna huwa li nkomplu nibnu fuq dak li għamilna f'dawn l-aħħar xhur. S'issa ftaħna 8 ġonna matul dawn l-aħħar xhur u l-pjan tagħna huwa li nkomplu niftħu aktar spazji bħal dawn biex inwettqu l-weda ta' 700 miljun euro investiment fuq 7 snin għal aktar żoni ħodor fil-lokalitajiet tagħna. Fix-xhur li għaddew infetaħ ġnien Viktor Kalvanja fil-Mosta kif ukoll il-ġnien ġdid f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1917 il-Ħamrun. Fost ix-xogħlijiet ta' Parks Malta infetħu wkoll Pocket Park ġdid f'San Ġwan u ġnien Irnella il-Karkara. Il-Gvern lesta wkoll ir-riġenerazzjoni tal-ġnien tal-Mal il-Furjana u ġnien il-Belveder il-Marsa. Il-Gvern investa fil-konservazzjoni ta' widien, siti ta' Natura 2000 u żoni oħra ta' importanza naturali. Fost l-oħrajn fl-2022 Parks Malta l-estiet ir-riabilitazzjoni ta' Witliemu filwaqt li Ambjent Malta u l-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi kompliet il-proġett ta' riabilitazzjoni fuq diversi snin f'Kemuna.